Ir-reħ jinsab favur l-Unjoni Ewropea. Hekk qal il-President tal-Kummissjoni Ewropea Jean-Claude Juncker waqt l-indirizz tiegħu magħruf bħala State of the Union quddiem is-700 membru tal-Parlament Ewropew. Indirizz li fih ta' ħarsa lejn is-sena li għaddiet filwaqt li spjega l-viżjoni tiegħu għas-sena li ġejja. Juncker beda billi ringrazzja lis-27 mexxej tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li 12 xahar ilu jiem wara d-diskors tiegħu laqgħu l-aġenda tiegħu u bekk għażlu li jaħdmu favur front komuni. Bekk twassal il-messaġġ li l-Ewropa tista' tħalli r-riżultati liċ-ċittadini tagħha meta u fejn ikun hemm bżonn. L-erba' filgħodu, il-President tal-Kummissjoni Ewropea sostna li l-Unjoni Ewropea għandha tieqa ta' opportunità biex issir b'saħħitha u iktar maquda. Tieqa li mhux se tibqa' miftuħa għal dejjem. Bħarsa lejn il-futur, Juncker ħareġ b'5 proposti. L-ewwel waħda tkun li tissaħħaħ l-aġenda tal-kummerċ Ewropew. Qal ukoll li l-industrija Ewropea għandha tkun iktar b'saħħitha u iktar kompetittiva waqt li l-Ewropa tkun il-pjoniera fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Ippropona wkoll li l-Ewropej ikunu iktar imħarsa fl-era diġitali li qed ngħixu fiha u ma naqas milli jisħaq fuq il-migrazzjoni. Anki jekk il-kwistjonijiet madwar il-migrazzjoni taw lok għal dibattitu polemiċi, aħna tassew għamilna progress reali. Illum qegħdin inħarsu l-fruntieri esterni b'mod iktar effiċenti. Iktar minn 1700 uffiċjali tal-korp ġdid tal-assisa tal-frontieri u tal-kosti jappoġġaw il-100,000 assisa nazzjonali fl-Istati Membri. F'diskors ta' ftit iktar minn sija, Juncker qal li jrid Unjoni aktar demokratika fost oħrajn. Sostna li matul il-mandat tal-Kummissjoni preżenti mhux se jkun hemm tkabbir tal-Unjoni Ewropea. Dan ifisser li t-Turkija mhux se tkun qed tissieħeb mal-Istati Membri l-oħra. Qal li t-Turkija ħadet passi kbar il-bogħod mill-Unjoni Ewropea u sostna li post il-ġurnalisti huwa fil-kmamar tal-aħbarijiet u mhux fil-ħabs. Ma naqas milli jitkellem ukoll fuq Brexit. Il-29 Marzu tal-2019 ir-Renju Unit se jitlaq mill-Unjoni Ewropea. Se jkun mument ta' diqa kif ukoll mument traġiku. Dejjem se jiddispjaċina u intkom se jiddispjaċikom ukoll. Imma għandna bżonn nirrispettaw ir-rieda tal-poplu Britanniku, imma aħna se nkomplu navvanzaw għax il-Brexit mhux kollox u mhuwiex il-futur tal-Ewropa. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli rrimarkat kif f'dan id-diskors Juncker tefa' enfasi importanti fuq il-ħaddiema. Tkellem ukoll fuq id-drittijiet tal-ħaddiema, tkellem għall-poplu. Jiena ngħid għax huwa konxju naturalment fuq dan l-aljenazzjoni li hemm taċ-ċittadini minn l-Unjoni Ewropea u naħseb li huwa importanti li f'dan il-proġett nilħqu aktar lin-nies, intejbu l-ħajja tan-nies, ngħinu lin-nies jilħqu l-potenzjal kollu tagħhom għax wara kollox dik hija l-politika illi aħna nagħmlu l-ħajja tan-nies aħjar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia sostna kif id-diskors ta' Juncker jolqot lil Maltin minn 3 aspetti. L-ugwaljanza li jeħtieġ li jkun hemm bejn il-pajjiżi, ix-xewqa li l-pajjiżi jimxu kollha flimkien u l-qudiem u l-kummerċ. It-tielet imbagħad naħseb huwa l-iktar proġett għalina importanti huwa il-kummerċ. Allura il-fatt li semma li bħala blokk sħiħ bħala Unjoni Ewropea se nkunu qegħdin ninnegozjaw pakketti ta' negozju ta' kummerċ mal-Awstralja u ma' New Zealand. Għalfejn huwa importanti għaliex Malta hija wkoll membru fil-Commonwealth, għandna l-istess lingwa u hemmhekk mela Malta tista' tikseb ħafna u timraħ fi żmien li ġej.